Il-Prim Ministru Lawrence Gonzilu għal dawn l-aħħar ġimgħat jgħid li fl-aħħar 4 snin nħolqu 20,000 impjieg ġdid. Madankollu dokumenti ppubblikat mill-Ministeru tal-Finanzi bit-tħejjija għal budget li suppost għandu jkun ippreżentat f'Novembru juri li dak li qed jgħid il-Prim Ministru mhux minnu. Skont id-dokumenti ppubblikat mill-Ministeru tal-Finanzi, fl-aħħar 4 snin fil-fatt inħolqu ftit iktar minn 4,200 impjieg u mhux 20,000 kif qed jgħid il-Prim Ministru. Dan ifisser illi għal kull 5 impjiegi ġodda li skont il-Prim Ministru nħolqu fl-aħħar 4 snin, mid-dokument tal-Ministru Tonio Fenech jirriżulta fil-fatt inħoloq impjieg wieħed biss. Ix-xahar li għadda għal mistoqsijiet tal-Ewroparlamentari Laburista Edward Cicluna, il-Kummissjoni Ewropea sostniet li kemm l-Eurostat, l-Aġenzija tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea u kemm l-Aġenziji Nazzjonali tal-Istatistika ma jiġbrux tarif dwar in-numru ta' postijiet tax-xogħol ġodda hekk kif din il-kategorija mhix irrikonoxxuta bħala statistika li tista' tiġi mkejla.